Il-Malta Humanist Association tgħid li qed ngħixu f'soċjetà fejn il-maġġoranza ta' żwieġijiet huma sodi. Dan iżda ma jfissirx li għandhom jiġu njorati u minsija żwieġijiet li jfallu, u għal daqstant din l-assoċjazzjoni konfermat illi hija favur l-introduzzjoni tad-divorzju. Bat sa xtajt, għax il-maġġoranza hija kuntenta mela l-affarijiet ikom sinuma. Dan huwa raġunar li huwa bażikament fih falsità, mhijiex l-għan tad-demokrazija, mhijiex sempliċement biex il-maġġoranza tkun kontenta, u għax jekk il-maġġoranza m'għandix problema, ħadd m'għandu problema. L-assoċjazzjoni tgħid li d-divorzju jofri triq il-qudiem lil dawk li żwieġ tagħhom intemm. Saħħet li l-idea li l-ġid komuni jista' jiġi bil-prezz ta' xi ftit individwi hija waħda perikoluża. Qaret li d-demokrazija mhix sistema fejn il-maġġoranza timponi fuq il-bqija. U li dawk li għandhom bżonn id-divorzju qed jiddependu fuq il-vot iva nhar 28 ta' Mejju. Intant il-Kummissjoni Elettorali qaret li sa nhar il-ġimgħa 6 ta' Mejju se tkun qed tilqa' talbiet minn organizzazzjonijiet u għaqdiet li jixtiequ jagħmluha ta' osservaturi waqt il-proċess ta' votazzjoni.